Il-Gvern ħabbar investiment ta' kważi €2 miljun biex ikompli jsaħħaħ il-programm ta' riabilitazzjoni għal priġunieri li jitħaddem kollaborazzjoni ma' Caritas Malta u issa qed jissejjaħ Prison Inmates Program Therapeutic Center. Dan tħabbar waqt li ġie firmat ftehim ġdid li se jestendi l-programm sas-sena d-dieħla bil-ħidma ssir f'ambjent komunitarju f'San Pawl il-Baħar. L-għanu ewlieni li persuni li kienu dipendenti fuq id-droga jingħataw kull appoġġ biex jintegraw lura fis-soċjetà b'mod aktar sostenibbli wara li jtemmu s-sentenzi tagħhom. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri qal li dan l-investiment jifforma parti minn viżjoni usa li tpoġġi r-riabilitazzjoni fil-qalba tas-sistema ġudizzjarja. Sostan il-ħabs illum u ħieles mid-droga fattur li joħloq ambjent aktar adattat għal bidla ġenwina fil-ħajja tal-priġunieri. Dan fl-istess kien il-ħabs m'għandux ikun biss post ta' kastik iżda wkoll spazju fejn persuni jistgħu jerġgħu jibnu ħajjithom mill-ġdid. Fost l-aktar raġunijiet għalfejn persuna tispiċċa l-ħabs hija id-droga li mbagħad iġġib anke magħha kriminalità oħra. U allura importanti li mhux biss ikollna ħabs mingħajr droga kif għandna, però wkoll min għandu l-vizz ta' droga ngħinuh sabiex jirrabilta ruħu. U allura dan il-partnership tagħna mal-Caritas huwa hekk. Persuni jiġu hawnhekk waqt li qed jiskontaw is-sentenza, ineħħu u jaħdmu fuq il-vizz ta' droga sabiex lan tagħna nilħquh li huwa li meta jirritornaw lura fis-soċjetà ikunu persuni aħjar, ikunu persuni riabilitati u ma jħolqux aktar vittmi. Sa dan it-tant il-Ministru rrefera wkoll għall-investimenti li qed isiru fil-faċilità stess tal-ħabs b'aktar riżorsi inkluż professjonisti u inizjattivi bħal learning hubs u taħriġ prattiku biex is-residenti jintegraw ukoll fis-soċjetà. Min-naħa tiegħu id-direttur tal-Caritas St. Nigat qal li l-benefiċċji tal-programm ma jifqux mal-individwu biss, iżda jestendu wkoll għall-familji tagħhom u s-soċjetà in ġenerali. Dan waqt il-Caritas ukoll se tkompli tappoġġjahom b'servizzi anke wara li jintemm il-programm. Ovvjament għandna apprezzament kbir għal din l-għajnuna daw il-fondi li jiġu minn sena l-oħra, il-tejn ħafna li dan il-ftejn u jkopri 4 snin, allura ħana nkunu nistgħu nippjanaw bil-qudiem ukoll. Sa dan it-tant il-Gvern ukoll enfasizza li fil-waqt li qed isaħħaħ il-miżuri ta' riabilitazzjoni se jkompli jsostni wkoll il-vittmi ta' kriminalità permezz tal-Victim Support Agency.